Is-Segretarju Parlamentari Laburista Omar Farrugia stqar illi dik hi r-realtà dan meta affaċċjat bil-fatt li l-Gvern spiċċa kwota stqarrija tal-Gvern stess biex imbotta l-qudiem il-propaganda tiegħu dwar Vitals u Stewart. Dan ħareġ ċar waqt ċandira li kien hemm fuq Super One u li fiha ħadet sem id-Deputat Nazzjonalista Yves Borg Bonello fejn istess pressat lil Farrugia biex jikkwota eżatt minn fejn il-Gvern qed joħroġ il-konklużjonijiet tiegħu dwar l-arbitraġġ internazzjonali. Kollega Farrugia kien kwota u jgħid li għal kull euro li ħadu Maltin ħadu servizzi l-istess mod. Tista' tgħidli minn xi xed tikkwota? X'qalet l-ICC? U anke fis-qarrija saret il-gvern. ICC għandek id-deċiżjoni fidejk. Waqt li jasal il-moment illi l-esperti legali jagħtu l-parri lill-Prim Ministru sabiex id-deċiżjoni tiġi pubblikata. Mhux qed insaqsik meta tiġi pubblikata. Dak il-mument ser jasal. Mhux qed insaqsik x'qed tiġi pubblikata. Illi ħareġ il-gvern. Mela, qed tikkwota lilek innifsek, qed tikkwota l-gvern. Mela, għax dik ir-realtà? Yves Borg Bonello qalet li għadna sal-lum ma nafux x'kienet id-difiża li għamel il-Gvern biex il-pajjiż jieħu lura l-miljuni li nsterqu. Dwar dan Farrugia ma kienx kapaċi jwieġeb u qal biss illi iż-żmien jagħtina parir. Intant, meta d-Deputat Nazzjonalista bdiet tispjega l-proposta importanti li ressa Alex Borg dwar iċ-Child Fund, is-Segretarju Parlamentari attakka lura billi qal li din hija idea li ġejja mill-Istati Uniti.